meta inti tkun jgħid fi stat li għandek problema ta' peace, Matteos. Meta inti għandek għalfej tirrealizza li għandek problema ta' peace. Mela, ma taf, bniedem jikol, jidraċ dak il-lifestyle, allura ma jirrealizzax forsi. Allura aħna, il-dawk in-nies, il-telespettaturi li tisegwuna, forsi ta' madwarhom qegħdin jgħidulhom isma', bda dieta, isma', mur għamel ftit eżerċizzju. Inti, bħala professjonist, meta għandek turihom li verament għandhom problema? Hemm livelli differenti. Għandek min illi t-tabib stess jgħidlu jekk m'intix ħadd tagħmel xi ħaġa ħanżidlek mal-mediċina. Jew inkella ħajkolli nibdilek ċertu mediċina. Dak diġà sinjal li qegħdin borderline. Isma' jekk mhux ħanagħmlu xi ħaġa ħajkun hemm bżonn il-kura. U dik m'hemmx it-tabib. U jekk m'hemmx it-tabib prosit. Mela jiena anke nirrakkomanda illi mqar nagħmlu daqsxejn ta' testijiet imqar darba fis-sena. Min diġà għandu xi kundizzjonijiet li aħjar jagħmilhom kull 6 xhur. Jagħmel blood test full biex jara eżatt kif inhu mhuwiex. Issa, minn ċertu testijiet diġà ħajoħroġ li jurik li hemm problema ta' saħħa. Però għal ħafna nies, u din ngħidha għal grazzja t'Alla, qabel ma ssir problema ta' saħħa, l-ewwel tkun problema ta' dera. M'għadhomx jiġuni l-ħwejjeġ, mhux qed narani pulit fil-mera. Ma nafx, qed naqtaq xejn iktar nifsi. Mela qabel ma jiġi problema li għandha bżonn il-kura, ikunu għadhom f'sitwazzjoni illi għad għandhom il-kontroll. Imma, jekk jiena qed ninnota fajt bħal qed naqta' nifsi, il-ħwejjeġ dejjem inkabbarhom, qed joqgħodli kollox issikkat u ninjora. U tinjora. Xejn mhu ħajissewwa waħdu. L-affarijiet għall-ar jistgħu jiġu. Ġifieri hemmhekk bdejna l-problema. Hemmhekk bdejna problema li issa saret kwistjoni ta' saħħa. Orrajt tgħid li saħħa jekk ma tantx għandi nifs mhux diġà problema ta' saħħa, jekk jiena imbagħad biex inqender xi ħaġa mhux problema. Skużi, sħana, u għaxek, mhux bil-fors mhux kulħadd. Ora, skużi hemm kemm trid, ġifieri għal kull problema hemm miljun skuża għalfejn ma nsolvihiex. U hemm miljun raġuni biex insolviha. Mela